Diogo Jota ta' 28 sena u Andre Silva ta' 25 sena. Iż-żewġ vittmi ta' aċċident ta' traffiku li seħ qrib il-provinċja ta' Zamorra fi Spanja il-ħamis li għadda. Aċċident li ħalla d-dinja tal-futbol taħt xokk qawwi. Kien matul l-għodwa tas-Sibt li eluf ta' nies bdew jinġabru barra l-Knisja ta' Igreja de Matriz f'belt twelid l-aħwa Jota f'Gondomar fil-Portugal. Id-dieqa u l-luttu f'dawk kollha li attendew kienet waħda tanġibli, partikolarment għal żewġ plejers li kienu fl-aqwa tal-karriera tagħhom. B'Diogo Jota li riċentament rebaħ il-Premier League Ingliż ma' Liverpool, rebaħ il-UEFA Nations League mal-Portugal u żewweġ li l-imħabba ta' ħajtu Ruth Cardozo li flimkien kellhom 3 tfal. Fost l-eluf li nġabru sabiex jiselmu għall-aħħar darba lill-aħwa Jota kien hemm kontingent ta' plejers mill-skwadra ta' Liverpool, immexxija minn quddiem mill-plejer Andy Robertson u mill-plejer u captain ta' Liverpool Virgil van Dijk li l-koll kienu qed jiġorru fjuri fil-forma ta' flokk aħmar. B'dak ta' Van Dijk ikun bin-numru 20, l-istess numru li kien jilbes Jota meta kien jilgħab għal Liverpool, u dak ta' Robertson bin-numru 30, in-numru li kien jilbes Silva għat-tim ta' Penafiel. Preżenti wkoll kien hemm bosta plejers li kienu jilagħbu ma' Jota u Silva fuq il-livell ta' klabb kif ukoll fuq il-livell ta' nazzjonal, flimkien ma' numru ta' kowċijiet li kienu jikkowċjaw lil Jota, inkluż l-ex coach tal-iskwadra nazzjonali Portugiża Fernando Santos, l-istess coach li propju tad-debut lil Jota mat-tim nazzjonali tal-kbar. Sa frattant, mijiet inġabru quddiem Anfield f'Liverpool sabiex minn hemm jiselmu l-memorja tiegħu permezz ta' bosta fjuri u xalel. Il-memorja ta' Diogo Jota se tibqa' tgħożza f'kull dilettant tal-futbol dinji għaliex id-dinja tilfet plejer li kien deskritt mhux biss bħala atleta straordinarji li ħalla marka kull fejn lab, iżda persuna fantastika u ħabib kbir ġentlom għal kull min kellu l-opportunità li jsir jafu mill-qrib. Para sempre de nox, għal dejjem wieħed minna.